Il-Partit Nazzjonalista ppreżenta rapport 20 paġna b'madwar 150 sentenza bħala sottomissjoni tiegħu għal Viżjoni Malta 2050. Ta' min wieħed ifakkar kif din is-sottomissjoni ġiet wara li l-Partit Nazzjonalista kien kostret jitlob estensjoni bil-Gvern onora din it-talba fi spirtu ta' da nazzjonali. In-nuqqasijiet ta' dokumenti ppreżentat mill-Partit Nazzjonalista ġew innutati f'artiklu pubblikat fil-Gazzetta Kulħadd. Dak li ppreżenta l-Partit Nazzjonalista kellu wkoll nuqqasijiet akbar, bħal pereżempju l-fatt li jgħid li ġie ppreżentat f'Settembru, iżda fil-verità ġie ppreżentat xarejn wara, jiġifieri f'Novembru. Nuqqas ieħor jidher f'paġna 4 ta' dan id-dokument fejn ifaħħar il-Viżjoni Malta 2050. Iżda fl-istess nifs ħareġ jgħid li din il-viżjoni mhux ambizzjuża biżżejjed fl-istess tqarrija illi miegħu kien hemm anness id-dokument illi jgħid kif il-Viżjoni Malta 2050 tpoġġi miri ambizzjużi u li jistgħu jiġu mkejla. Interessanti l-fatt kif dan id-dokument imur kontra dak li qal żewġ paġni biss wara din id-dikjarazzjoni għaliex f'paġna 6 jgħid li l-viżjoni għalkemm ambizzjuża mhijiex realistika. Bl-istess mod il-Partit Nazzjonalista kien inkonsistenti bejn id-dokumenti li ppreżentaw l-istqarrija li ħareġ miegħu fejn f'post jgħid li l-Viżjoni Malta 2050 tenfasizza l-kwalità tal-ħajja imma f'post oħra jgħid li hemm bżonn kif din il-viżjoni tibbaża fuq il-kwalità u mhux il-kwantità. Iżda l-akbar inkonsistenza toħroġ f'paġna 9 għaliex filwaqt li kienet jikkritika tali viżjoni, il-Partit Nazzjonalista qal li din il-viżjoni għandha tiddaħħal fil-liġi. Dan id-dokument jgħid ukoll li hawn bżonn isiru impact assessment għal Għawdex, meta dan diġà huwa xogħol illi jsir mill-Gozo Regional Development Agency, il-GRDA. Apart il-fatt li wara li l-Partit Nazzjonalista stess ħasem fil-konsultazzjoni tal-Malta Labour Migration Policy, id-dokumenti ppreżentat jgħid li għad hemm bżonn ta' dibattitu nazzjonali fuq din il-politika. L-istatistika kwotata fl-istess dokument ukoll li skorretta fejn fost oħrajn jintqal kif dawk li ma jistgħux ilħaqu mal-ħajja jammontaw għal 30% tal-Maltin, meta statistika uffiċjali tgħid li dawn fil-verità jammontaw għal 5%. L-analiżi tal-kulħadd tikkonkludi kif quddiem dawn in-nuqqasijiet il-Partit Nazzjonalista fala test ieħor ta' kredibilità ekonomika għaliex ippreżenta rapport mhux maħsub sew minn l-iżbalji u mhux riċerkat.